Insomma, ħafna nisohra. Qed ninnota wkoll. Qed ninnota il-belt ħarsu kikun ħarsu law. Qed ħarsu law. Diki. Diki. O le muxi. Possibli. Anara, ejja biċċi. Possibli. Diki. Mary Spiteri. Mary Spiteri. Fidejkom. Bastuni l-lum! Imma xorta għadni jemta! Inħobkom ħafna, kif intom! Ma tistax. Grazzi. Grazzi ħafna, grazzi. Illum jum il-ħaddim u ma tistax, ma tkantax u kantaw għamija jruħi ta' ħaddimin!
Mill-ijamlerin delli Mixux olja minn sin Il-nifsi ħaddima marrati Nil-maħtuħ il-misterri Bimħabbitom insabri Ma bħilitom jittimaw tul is-snin Fil-barriri l-portijiet ġoli fran ta' żewġ tal-sniet Sallum ġelben id-dem fil-jiem Ma ħonna nidbatijiet li tkaxkru lejn snewit Ma fulidom ħars il-ħlewa tul is-snin Ħallu ħsibit l-fuq mill-olli li dur mal-luq Ħallu dallu ġib ta' kemm għaddemin fix-xogħol Isir tajba l-mulej dan is-żmien li ġej Għax drihom fejn ix-xogħolhom tul is-snin Jien il-għajta tal-ħaddim it-tnejda tal-għajjien li bil-ħlewa ifakrek f'dak il-ħin Għax jien ruħu li ma tmux ir-reħ tiegħu f'dawn ix-xemx Bla ninsew kemm il-ħruxija tul is-snin Il-kol flimkien ħallu ħsibiet l-fuq mill-olli li dur mal-luq Ħallu dallu ġib ta' kemm għaddemin fix-xogħol Jisir tajba l-mulej Dan is-żmien li ġej Għax fihom fejn ix-xogħolhom tul is-snin Ħallu ħsibiet l-fuq mill-olli li dur mal-luq Ħallu tlamlu ġib ta' kemm għaddemin fix-xogħol Isir tajba lil-mulej dan is-żmien li ġej Għax fihom fejn ix-xogħolhom tul is-snin Ħallu ħsibiet l-fuq mill-olli li dur mal-luq Ħallu tlamlu ġib ta' kemm għaddemin fix-xogħol Isir tajba lil-mulej f'dan is-żmien li ġej Għax fihom fejn ix-xogħolhom tul is-snin Għax fihom fejn ix-xogħolhom tul is-snin Għax fihom fejn ix-xogħolhom tul is-snin
Thank you so much. U l-orkestra li kienaw tuwa ċabċipa kbira xissolmu il-kantanti kolla. Kolla kantanti bravissimi. Thank you. Proset tassew, Mary. Proset, Mary Spiteri tu għaxab xibuħra. Grande. Mela. Grande, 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 grande. La ħajkonna issa propju kwarta 20